Min belt kapitali Baħ għal belt Valletta kapitali tal-kultura u mutur ekonomiku. Hekk ħafna jiddeskrivu trasformazzjoni tal-kapitali Maltija fl-aħħar snin. Dan is-sentiment ġie espress ukoll mill-President tal-Assoċjazzjoni tal-Ħwienet fil-Belt Valletta, is-Sur Paul Fenek. In-nies reġgħu bdew ifittxu l-Belt Valletta. Jiġifieri huwa ta' sodisfazzjon kbir li b'dak kollu li sar u b'dak li qed isir kemm min-naħa tal-business establishments kif ukoll min-naħa tal-gvern, daw qegħdin jikkontribwixxu biex il-belt iktar qiegħda terġa' tieħu dak ir-rol tagħha ta' belt kapitali li n-nies qed ifittxuha. Dan il-miliet ra ħafna nies jerħula lejn il-belt hekk kif tellaw numru ta' attivitajiet waħda wara l-oħra li ġibdu eluf ta' nies mill-għeluq tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura sal-avveniment ta' tmiem is-sena fi Pjazza San George. Dawn l-avvenimenti kollha raw żieda fin-negozju fis-settur tal-ospitalità u r-ristoranti. Is-settur tal-catering establishments marru tajjeb ħafna għax kien hawn il-massa tan-nies u ovvjament dawn baqgħu il-belt u biex ngħidlek ħadu gost jattendu f'dawn l-establishments. Is-settur tal-bejħ ukoll mar tajjeb diversi sidin ta' negozji rrapportaw żieda fin-negozju meta kkumparat ma' snin ta' qabel. Is-settur tagħna qed inħossu il-feel good factor qed jaffettwa tajjeb l-andament tal-business. Dan kollu huwa prova oħra ta' ekonomija ħajja fejn qiegħed jiġi ġenerat il-ġid u jerġa' jiġi investit fil-ħwienet u n-negozji ta' pajjiżna. Ovvjament ma jaffettwax il kulħadd l-istess, però naħsbu in ġenerali l-affarijiet imxew tajjeb. Iżda l-isfidi ma jaqtawx minkejja żieda fil-bejħ, diversi sidien jirrapportaw kompetizzjoni dejjem teħrax mis-settur tan-negozju online. Is-Sur Fenek jistqar li l-aqwa arma li n-negozju jista' jkollu biex jissaħħaħ kontra l-bejħ online hija l-kwalità f'dak li jinbih lill-konsumatur. Iktar ma nagħtu prodott tajjeb lill-klijenti tagħna, iktar għandna ċans li nżommu l-klijenti tagħna kuntenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.